Il-Gvern ħabbar li mill-ħadd fetaħ l-istaġun għar-riċerka fuq 7 speċi ta' qasafar tal-għana b'rispett lejn id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministru Clint Camilleri li huwa responsabbli minn dan il-qasam ta' spjegazzjoni permezz ta' filmat fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook ta' kif se titħaddem din ir-riċerka. Għajna aħna il-kelma mal-ewwel li ser nkunu qegħdin nirrispettaw id-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea hekk kif inhu xieraq u kif ukoll nippretendu li jkun qed jagħmel ħaddieħor. Għaldaqstant wara propju l-analiżi saret wara il-pariri li ingħataw lill-Gvern Malti, wara l-analiżi wkoll li ngħata l-Gvern Malti u wara diskussjoni wkoll irrid ngħid estensiva li saret fi ħdar il-Kabinett tal-Ministri, illum il-Gvern Malti qiegħed jiddikjara li ser jiftaħ propju minn issa stess l-istaġun għar-riċerka tas-7 speċi tal-qasafar tal-għana b'mod ovvju wkoll u b'rispett sħiħ lejn id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea. Din l-aħbar u anke l-ħidma tal-Gvern biex dan seta' jseħħ ġiet milquha mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti, l-FKNK. Għaldaqstant il-Gvern wara li kkunsidra r-rakkomandazzjoni tal-Kumitat Ornis dan l-istaġun se jiftaħ bejn l-20 ta' Ottubru u l-20 ta' Diċembru biż-żewġ dati inklużi. Fil-fatt in-nassaba parteċipanti jridu jirrapportaw kull asfur li jinqabad lid-WBRU qabel ma jerġa' jinħeles fis-selvaġġ fl-iqsar żmien possibbli minn meta jinqabad. Fl-istqarrija maħruġa mill-FKNK intqal lin-nassaba għandhom japprezzaw ix-xogħol kontinwu tal-FKNK li flimkien ma' rieda politika soda tal-Ministru Clint Camilleri ir-riċerka se tkompli għar-raba' sena konsekuttiva minkejja żewġ każi fil-Qorti tal-Ewropa u l-bosta intoppi li ffaċċjaw. Il-kawża tagħna nemmnu fiha ser nibqgħu insostnuha u ser nibqgħu niddefenduha. Aħna meta konna qegħdin nagħtu il-kelma tagħna li insibu s-soluzzjonijiet anke fejn jidħol dan is-settur ma kienx kliem fieraħ. Dak il-kliem li qadna fil-passat huwa kliem li għalina huwa kuntratt mal-poplu. U għaldaqstant permezz ta' dawn id-deċiżjonijiet, permezz tal-ħidma bla qiegħda li saret minkejja l-ostakli kollha li wieħed seta' jaffaċċja propju llum qegħdin ukoll inkomplu insostnu dan l-istaġun ta' riċerka. Filwaqt li l-Gvern qal kif kull minnu fil-possess tal-liċenzja speċjali għar-riċerka tal-għana huwa legalment obbligat josserva r-regolamenti kollha marbuta ma' din id-deroga, l-FKNK ħeġġet ukoll lin-nassaba membri parteċipanti sabiex igawdu dan l-istaġun skont il-liġi.